Preżentaturi, produtturi u persuni li jaħdmu fil-qasam tar-riklamar attendew għall-attività fin-naxxar li matula ġiet imnedija l-iskeda l-ġdida ta' One li se tibda minn nhar it-tnejn 3 ta' Ottubru. Skeda ambizzjuża, eċitanti u b'differenza, kif jiddeskriviha ċ-Chairman ta' One Productions, Jason Mikallef. Konvinti li għandna l-krema sa traqwa xandara fil-medja lokali u naħseb illi hija skeda illi tagħti sfida kbira mhux biss lilna bħala One imma sfida li kull telespettatur mill-kbir sa żgħir. Hija skeda immirata biex tolqot il-kosti, letteralment, il-kosti tal-familja Maltija Wawċija. L-istazzjon One ilu xhur jaħdem fuq din l-iskeda li se tibqa' għaddejja sa Ġunju tas-sena d-dieħla. Skeda li lan tagħha huwa li jkompli jissaħħaħ ix-xandir ta' kwalità li ntlaqa sew mit-telespettaturi u li nbena tul dawn l-aħħar snin fit-televiżjoni u anke fir-radju. Din is-sena t-telespettaturi ta' One se jkunu jistgħu jsegwu ċuħ ġodda li naqdu ma' dan l-istazzjon għall-ewwel darba, kif ukoll preżentaturi stabbiliti maħbuba sew mit-telespettaturi ta' One. Dawn huma ftit mill-preżentaturi ta' programmi li se jkunu qed jintwerew fl-iskeda l-ġdida ta' One. Programm tagħna se nkunu qed niddiskutu bħal erba' ħbieb affarijiet li suġġetti li jistgħu jkunu emozjonali, li jistgħu jkunu serji, li jistgħu jkunu daqsxejn ċajtira u ħanippruvaw b'xi mod jew ieħor nagħmlu siegħa u nofs programm. U mhux aktar U mhux aktar, u lanqas inqas nippruvaw, u veru. U mhux għan-nisa biss. Għamilna l-pass għal One u nagħtu garanzija lill-udjenzi din is-sena li se nkunu timmorru għala grande. Għada kif ukoll il-ħadd għandna l-casting qed nistennew u nistiednu lil kull min jixtieq japplika l-ikrix biex jiġi. Nisa jkun jistgħu jaraw peressu l-programm ta' kuljum. Mit-tnejn sal-ġimgħa ħafna affarijiet ġodda din is-sena u hemm oħrajn li n-nies tħobb allura tistenna illi issegwi fil-programm Magazine Show ta' wara nofsinhar. Però l-iktar ħaġa importanti hija li Kalamita se jibqa' jkun ta' wens għal dawk li jkunu d-dar fil-ħin ta' wara nofsinhar. Nitgħallem ħafna jien, huwa informattiv ħafna, fl-istess ħin ħatara l-intelligenza u s-sarkażmu u l-witt tan-nies, il-mod kif jirrispondi u kif joħorġu, dik l-iktar ħan nippruvaw naraw, ir-raġunament kif wieħed ġie għall-risposta. L-iskeda ta' One se tkun imħawra bosta programmi li minn filgħodu sa flaxija se jżommu lit-telespettaturi mwaħla mas-set tat-televiżjoni b'informazzjoni u divertiment minn oqsma differenti.